Il-Pulizija Maltija qed tappella l-attenzjoni hekk kif qed jitlu bosta rapporti minn klijenti Maltin dwar mewġa ta' messaġġi ta' għerq. Fost l-aktar riċenti hemm messaġġi li qed jitolbu lin-nies jidħlu f'link biex jaċċessaw il-paġna tal-bank tagħhom biex jew jikkonfermaw id-dettalji tal-kont jew inkella xi tranzazzjoni li setgħet saret. L-Ispettur Timothy Zammit mit-taqsima tas-Cybercrime tal-Pulizija spjega ma' One News li dawn mhumiex links ġenwini, imma links ikkontrollati minn frodisti u kriminali. Meta persuna qed jikklikja fuq dan il-link hija jidħol fuq paġna li għalkemm tidher li hija bħal tal-bank, fil-verità hija paġna li hija kkontrollata mill-kriminal. U allura l-informazzjoni li wieħed jagħti daħħal hemmhekk, l-informazzjoni bħal pereżempju passwords, bħal pereżempju kodiċi ta' konferma ta' tranzazzjoni, dawk huma informazzjoni li qegħdin jiġu moddin lill-kriminal u mhux li qegħdin jiġu moddin lill-bank. Fl-aħħar jiem ukoll bdew jidħlu messaġġi qarrieqa lil dawk li jużaw l-applikazzjoni tal-WhatsApp li qed jiġu mitluba jipprovdu kodiċi ta' sigurtà tal-account tagħhom. Meta persuna jkun qed jagħti dan il-kodiċi ta' aċċess, effettivament ikun qed jagħti il-password ikun qed jagħti ċ-ċavetta għall kont tiegħu u allura jkun qed jippermetti lil persuna li għandha dan il-kodiċi ta' aċċess biex jieħu over l-account tiegħu biex jibda juża l-account tiegħu fuq il-mezzi soċjali fuq il-WhatsApp minn floku. L-Ispettur spjega kif ħafna drabi dawn il-messaġġi qarrieqa joriġinaw minn pajjiżi barra mill-Ewropa u allura l-Pulizija Maltija tiddependi ħafna fuq il-kollaborazzjoni u l-kooperazzjoni minn dawn il-pajjiżi fl-investigazzjonijiet tagħha. Ix-xogħol ta' cybercrime unit huwa primarjament li aħna nagħmlu l-istħarriġ tekniku li nippreservaw l-informazzjoni li nikkorrispondu mal-entitajiet ma' service providers affettwati sabiex niġbru dik l-evidenza, niġbru dik l-informazzjoni li tippermettilna biex nidentifikaw in-nies li jkun hemm wara dawn l-iskems qarrieqa. L-Ispettur appella biex jekk hemm xi ħadd li waqal dawn il-messaġġi qarrieqa jinforma lil bank jew lil WhatsApp immedjatament. Jista' jsir ukoll rapport lill-Pulizija li minnaħa tagħha tagħmel l-investigazzjonijiet tekniċi. Il-frodisti jirnexxielu f'każijiet bħal dawn minħabba l-għaġla tagħna. F'każijiet bħal dawn meta aħna nirċievu messaġġ suspettuż, meta aħna nirċievu messaġġ tas-soltu, qabel ma nirrispondu dak il-messaġġ ejja nieqfu, noddu sa tlieta, naħsbu fuq dak il-messaġġ u mbagħad jekk inħossuna komdi biex ngħaddu dik l-informazzjoni ngħadduha.